8 klassijiet fi skola tal-gvern fil-belt inġew offruti sistema fissa air conditioners b'xejn. Iżda l-Ministeru tal-Edukazzjoni irrifjuta din l-offerta. Dan ġie żvelat mill-Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill tal-Belt Valletta, Ilenia Montford, li għandha id-Dekasteru tat-Tfal u l-Edukazzjoni. Fuq Facebook ispjegat li xtaqet li l-klassijiet fir-reba solar tal-Kulleġġ San George Preka, skola primarji San Tirmu fil-Belt Valletta, kollhom air conditioners permanenti. Dawn l-air conditioners kienu se jingħataw lil din l-iskola b'xejn u jkunu fissi sajf u xitwa b'mod permanenti. Tant li tresqet mozzjoni fil-Kunsill illi kienet għaddiet, però din l-offerta ma ġietx aċċettata mill-Ministeru tal-Edukazzjoni li jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministru Clifton Grima. Din ir-raġuni ewlenija tkun li l-infrastruttura tal-iskola m'għandix biżżejjed enerġija biex tħaddem 8 air conditioners taqqa. Dan fil-waqt li l-Ministeru qal li kien se jsir rinnovar ta' din l-iskola u għalhekk l-ACs ma jistgħux jittieħdu b'direct order. Kien hawnhekk fejn il-Kunsilliera Ilenia Montford offrit li tagħti l-kuntatti ta' dan l-sponsor li kien se jipprovdi dawn l-air conditioners b'xejn bl-installazzjoni b'kollox. Iżda l-Ministeru mill-ġdid irrifjuta minħabba li kien se jsir rinnovar u għalhekk skont huma ma kienx jagħmel sens li jiġu installati dawn l-ACs. Tajjeb wieħed jinnota li fir-reba solari siru l-eżamijiet tal-low levels u dawn ikollhom biss portable AC wieħed f'kull klassi li ma portable AC issa se jkunu qed jintużaw fis-solari ta' isfel waqt skola sajf. Is-sindku jiftaħar li provda dawn l-ACs li mhumiex fissi. Diversi persuni li tkellmu ma' Net News ilmentaw kif portable AC wieħed f'kull klassi huwa impossibbli li jlaħħam mat-temperaturi fermolin ta' dan is-sajf u din għal darba oħra mis-soluzzjoni long term fi skola li hija tal-gvern u li għalhekk messu kien il-gvern stess li jindirizza din il-problema.